Dan il-programm huwa mtellem mill-istudenti tal-Higher National Diploma in Creative Media Production fiħdan l-Istitut tal-Arti u d-Disin tal-MCAST. Dan il-programm qiegħed jittella bl-għajnuna ta' Nexos u Domestika. Inselmilkom eżis telespettaturi nilqakom għal-raba programm mis-sensi lant minint. Illum fid-diskussjoni tagħna ser nitkellmu dwar l-arti. Hawnhekk miegħi fl-istudju ser ikolli kemm kunsillier kif ukoll artist fejn se niddiskutu s-suġġett tal-street art u anke il-graffiti f'Malta. X'ikunu għaddej minn moħħ l-artist u aħna l-Maltin napprezzaw biżżejjed din it-tip ta' arti, ovvjament dan u aktar se niftu fid-diskussjoni tagħna li ser ikolli hawnhekk fl-istudju. Imbagħad fil-feature tal-lum ser niltaqgħu wkoll ma' artist fejn akkosta d-diffikultajiet li għandu xorta waħda huwa sab mezz ta' kif jesprimi l-arti tiegħu. Dan il-feature huwa feature interessanti ħafna dejjem grazzi għall-istudenti tal-Media tal-MCAST illi ippreparawna dan il-feature. Imbagħad fl-aħħar ukoll bħalma nagħmlu ta' kull ġimgħa ser ikollna s-sezzjoni tal-mużika fejn se niltaqgħu ma' band lokali u sa nisimgħu wkoll silta min-naħa ta' din il-band. Jiena lilkom telespettaturi nfakkarkom sabiex titlu fil-paġna tagħna ta' Facebook fejn hemmhekk intom tkunu tistgħu tkomplu bid-diskussjoni tagħna kif ukoll tkunu tistgħu siru tafu dwar ix-xogħlijiet tal-istudenti tal-Media ġewwa l-MCAST billi tiksbu MediaCast MT. Minn hawnhekk ħanibdew mill-ewwel bil-programm tagħna billi morru naraw dan l-ewwel feature, il-feature dwar il-graffiti f'Malta kif ukoll l-street art. Il-kelma graffiti għandha l-eruq tagħha mit-Taljan graffiare li tfisser tigref jew tonqox. Fil-Latin il-kelma graffire tfisser tikteb. Il-graffiti ilu jeżisti għal miljuni ta' snin minn meta n-nies primittivi kienu jpinġu fuq il-ħitan. Ir-Romani kienu saħansitra jikbu fuq il-ħitan tal-bini li kienu jaħkmu. It-tagging beda meta n-nies bdew jiktbu isimhom fuq it-tabelli tat-toroq. Wara, il-gangs bdew jużaw it-tagging u l-graffiti biex jimmarkaw it-territorju tagħhom. Il-graffiti huwa espressjoni jew attitudni. Barra minn Malta, il-graffiti beda jixxerred barra t-toroq u beda jidħol fis-subways u joħloq kompetizzjoni qawwija bejn in-nies għax kellhom jikkompetu bejniethom għall-ispazju fuq ix-xipinġu. Meta ma kienx hemm biżżejjed spazju, dawn penġew f'postijiet li joffendew lis-sidien u l-proprjetarji. X'differenza hemm bejn street art u l-graffiti? L-street art ġie żviluppat f'postijiet pubbliċi u ħafna drabi l-artist iġib permess speċjali biex ikun jista' jpinġi hemmhekk. Il-graffiti ħafna drabi jittrattaw dwar opinjoni tal-individwu filwaqt li l-street art ġie kkreat biex jagħti pjaċir lin-nies. Street art u vandalizmu. Mana fl-studio issa sabiex niddiskutu għandna lil Mr. James McAuliffe Grimaud u anke lil Mr. Anthony Buttigieg. Grazzi tal-li ġobkom tilqgħu l-istedina tagħna. Mela, l-ewwel nett tat-telespettaturi li qegħdin jarawna minn ġewwa djarhom. X'inhi d-differenza bejn street art u l-graffiti? Mela, street art huwa jisu isem ġeneriku għal ħafna tipi ta' arti li jiġru fit-toroq, ġifieri li jkunu parti mit-toroq, ġifieri li jiġru fil-pubbliku, insomma. Graffiti huwa stil wieħed, sa graffiti ġej mill-antiki, ġifieri graffiti verament ġej mill-isem Taljan graffjato u kien jintuża għal kollox. Infatti street art huwa isem li beda jissemma xi 10 snin ilu.
u fih kifet idaħħal ħafna tipi ta' arti. Graffiti huwa iktar użat għall-isem, the written name, like. Imma idaħħal fih ukoll elementi differenti ta' arti ġifieri li huma li jiġu minn background ta' hip hop u ukoll ta' subcultures ġifieri. Bħala terminu ġifieri street art kifet huwa terminu ġeneriku, graffiti huwa parti mill-street art. Imma street art idaħħal fih ħafna tipi ta' arti li jiġru wkoll fuq ħitan. Per eżempju, għandek graffiti mhuwiex it-tipi kollha ta' arti li tara fuq ħitan, imma street art idaħħal fih kollha, ġifieri. Imma jdaħħal ukoll elementi oħra ta' arti li tara fit-toroq. Meta ngħidu tagging, xi tfisser il-kelma tagging u taħt li ma' żewġ kategoriji taqa'? Tagging taħt il-kategorija ta' street art u ta' graffiti wkoll. Kif qed street art daħħal kollox fih, u graffiti daħħal settur tal-street art. U tagging idaħħal huwa element ta' tnejn, ġifieri, ma tagging fil-fatt huwa jisu signature. U beda tagging mill signature tal-artist u xek biex nagħmlu signature jew ta' artist kif ukoll ta' grupp. U beda fil-fatt dal-element tagging beda jissemma l-iktar mill-gangs, ġifieri, għax kienu jħallu l-isem tagħhom, il-marka tagħhom, eżatt. Huwa tip wieħed. U x-xena tal-street art f'Malta kif inhi? Jiena pereżempju kif qed ħabib tagħna huwa artist, da huwa artist. Allura id-dek tiegħu huwa ipoġġija fuq ħajt qed jagħmel xi ħaġa biha, jikkrea xi ħaġa. Jien li ma naqbilx ma dak it-tħażżis li jkun hemm għax hemm tipo ta' x-xogħol li jagħmel is-sinjur huwa arti. Imma dak skużi il-kelma li nużaw bil-Malti ħmieġ mal-ħajt ma tagħmel l-ebda sens ta' xejn. Jiena hekk inti tinżel sa fejn l-università hemm dak il-graffiti kollha kulħadd jitfa' bot spray qabad u dellek u ħalla l-marka tiegħu jew kellha tittaddi xi messaġġ. Jiena dak it-tip ta' tħażżis ma jogħġobnix. Imma l-arti kif jagħmlu s-sinjuri li għandna preżenti hawn hija interessanti. Pereżempju jekk inti titla' sa San Ġwan tara dak il-mjura li hemm għalija xi ħaġa paxxilajn, mhux ħajt vojt u ta' interess u hemm l-arti fiha. Imma kif qed ngħidu, hemm tip u tip. Pereżempju il-karnival huwa street art. Il-karnival li għal Malta tul iż-żminijiet u dejjem żied fil-kapaċitajiet tal-arti tal-Malti, ġifieri hemm xi ħaġa sabiħa li wieħed jara fiha. Anki l-lob tan-nar. Il-lob tan-nar huwa another thing. L-istess, hemm ħafna tipi, anke mużika fit-toroq. Ma fl-istess mod, ngħidu hekk il-karnival fl-istess mod hemm jista' jsir mod tajjeb mod ħażin. Jista' jsir ħażin. Bħal kollox. Bħal kollox, Tista' tgħaddi messaġġ tajjeb u tista' tgħaddi messaġġ ħażin. L-importanti li wieħed hemm edukazzjoni. L-edukazzjoni jkun ikkontrollat ukoll, hemm importanti li ma taħrabinniex. Inti semmejt ukoll l-imsida, tajb li ngħidu li l-imsida kien hemm graffiti mal-ħajt fejn ġiet imneħħija, però f'ċertu postijiet oħra ma ġewx imneħħijin għalfejn. X'inhi r-raġuni ta' dan? Jista' jkun dak kien l-imsida ma inti qed titkellem fuq l-imsida naħat isfel, naħat tal-venda Kien hemm graffiti ħdejn il-bastop li ġiet imneħħija, però oħrajn ma jiġux imneħħijin għal xi x'inhi raġuni? Dak għax kien ħajt privat. U għandhom bħalissa qed isir xi qed ħajpjanaw xi bini hemmhekk. Taħsbu li għandu jkun hemm xi liġijiet pereżempju dwar dawn l-affarijiet jew kellha jinforzaw iktar il-liġi li hemm? U jridu kull biċċarti li tpoġġa fuq ħajt irid ikollha il-permess tal-awtoritajiet jew tal-local council jew kellha tal-gvern ċentrali. Ma jistax bniedem jaqbad pinsel, jobgħod spray u jxerrida ma' kollum kien. Fis-subways l-istess, ħafna subways. Tangot ma tantx għandna Malta, imma tmur barra tara dawk is-subways. Allora, ċertu. Hija l-edukazzjoni. L-edukazzjoni. It's an art miskin l-artist.
Għax jista' jgħid eżatt, eżatt. ix-xogħol li qed jagħmel l-artist qed jiġi interpretat bi kwalità oħra ta' pinġija u xi ħaġa oħra. Dik hi. Infatti, dat tip ta' arti, mhux arti, ġifieri, it-tip ta' tħażis, anki pereżempju jinnaf slogans politiċi u affarijiet hekk li aħna għandna ġifieri storja tagħhom mal-ħitan ta' Malta. Daw jitfgħu daw l-ikra jisu fuq il-nagħmlu aħna. Ma fl-istess ħin li nagħmlu aħna jisu ħanajdu hekk, pereżempju l-ħajt ta' San Juan kien jisu l-ewwel proġett li għamilna li fejn tista' tara. On a big scale, but even like ġifieri l-ewwel proġett jisu tal-istil tiegħu fejn daħħalna murals fejn hemm graffiti wkoll, ġifieri hemm element ta' graffiti ġol mural stess. Allura kien l-ewwel darba li n-nies setgħu jaraw ta' Malta x'jista' jsir għax qabel għamilna l-ħajt ta' San Juan, infatti anki biex ġibna l-permess, mhux il-permess, ma biex għax ġibna permess mill-Arts Council għax huma li sponsorjaw dal-proġett, ġifieri. Imma biex in-nies anki n-nies ta' u ġifieri għamilna brainstorming ma' n-nies tal-inħawi, tal-lokal, tal-inħawi tal-ħajt. Imma huma ħadd minnhom jisom ma seta' jimmaġina x'kien se jiġri, so kulħadd kien jisu naqa' xettiku, fimt, allura. X'kienet l-ewwel darba u nifhimha ġifieri. Aħna fil-fatt ukoll sibna xi frażijiet dwar l-street art u anke l-graffiti li ħanarawhom ukoll on screen bħalissa. Mu nixtieqkom ukoll tfemmuni daqsxejn xi jridu jfissru bihom meta ngħidu art is about the audience, graffiti tagging is about the tagger. Xi tgħiduli dwar? Who said this? Sorry? Who said this? Sibnihom aħna meta minna riċerka tagħna. All right. X'taħsbu dwarhom? Well, art can also be about the artist, you know, so, but kifet, like tagging beda jisu relatat ma gangs u huwa mod kif xaħat jħalli jismu ġifieri tagging. Ħanajdu hekk, jiena aħna iktar fokati fuq murals, ġifieri hemm composition u jkunu relatati mal-ambjent stess, ġifieri eżempju biex intik l-idea San Juan. Jew pereżempju sa nagħmlu bdejna ħajti ta' Sliema. U l-istess stil ġifieri u x'hekk? L-istil ġifieri huwa relatat mal-ambjent. Ġifieri aħna San Juan pereżempju daħħalna elementi tal-ambjent, Bella Vista, il-veduta sabiħa. Dak ix-xogħol li hemm il-fgura. Ma nbassu. Dak tagħkom ukoll? Mhux tiegħi personali, Justin. U wieħed mill. Li huwa interessanti ħafna. Interessanti ħafna. Għax minn ma trid ħares. Eżatt. Toqgħod attent li ma tidħol ġorra Jiena naħseb hija inizjattiva tajba li għax aħna Malta ħafna ħitan speċjali li imbnow ta' malajr jew anki jew qegħdin jaqgħu qed isiru derelict. Ġifieri aħna li qed nagħmlu daw tip ta' arti insebħu l-ambjent u anki nagħtu ftit arti lis-soċjetà, speċjali għax inti għandek arti fil-mużewijiet fejn trid tħallas għalija, eżatt. Jew sabiħ ġifieri għax jiena naqbel ħafna mal-arti fil-mużewijiet. Imma sabiħ ukoll li noħorġu l-arti mill-mużewijiet u ndaħluha fis-soċjetà u biex kulħadd jista'. Għandna tagg oħra fejn hemm miktub Have you thought about this? Graffiti tagging says I tag therefore I exist. Kifet, tagging is like a way to leave your mark, you know, like that's. But there are many ways to leave your mark, you know what I mean? You cannot like generalize and say that like graffiti is only about tagging, you know what I mean? It's like I don't know, someone grabs. Differenza bejn waħda u waħda. Ma tistax tiġġeneralizza. Sfortunatament il-ħin għaddinna d-diskussjoni tagħna tal-lum nixtieq nirringrazzjakom ħafna tal-qajtu l-istedina tagħna. Mela issa ħanifqu għal waqfa qasira mbagħad wara nkomplu bil-programm tagħna. Bħalma tilkom fl-introduzzjoni ta' dan il-programm, issa wasal il-ħin sabiex niltaqgħu ma' artist ieħor fil-feature tagħna. Dal-artist sab mod differenti ta' kif jesprimi t-talenti tiegħu permezz ta' tpinġija. Ħammur aħna naraw dan il-feature flimkien. Ġewwa Nadu Rawdex jgħix artist b'talenti speċjali.
Jiena Francis Camilleri, illi impitter madwar 20 sena, persuna b'diżabilità u minħabba d-diżabilità tiegħi ma nistax nagħmel użu minn idejja jew minn saqajja u allura impitter permezz li nagħmel bniet self-ħalqi. Francis Camilleri kellu aċċident u sfortunatament ħallih b'diżabilità. Wara snin twal u bsin ta' fiżjoterapija, irnexxielu jċaqlaq ftit idejh biex ikun jista' jkompli bil-ħajja ta' kuljum. L-arti għalih kienet terapija psikoloġika. Kif beda jpinġi Francis Camilleri? Bdiet madwar 20 sena ilu u bdiet billi membri tal-Iżlaqar Publishers kienu żuruni d-dar fejn spjegaw li x-xogħlijiet li ikellem huma kienu qegħdin jiġu pproduċuti minn persuni bħali b'diżabilità u hekk inkoraġġawni biex jien anke nibda nagħmel xogħlijiet hekk. U jħobb juża kuluri bħall-isfar u l-kannella li huwa evidenti fix-xogħol tiegħu. Ġeneru tarti li nħobb inpitter affarijiet tal-baħar, dajes, xeni tal-baħar, għax joġobna ħafna l-baħar, u anke il-kampanja, xeni fil-kampanja u fjuri, dawk inħobb nużawhom ħafna. L-artist jispira ruħu mill-ambjent u natura ta' madwaru. Ħafna mill-pitturi tiegħu juru l-ambjent tipiku Malti u Awċi. U wasab ħafna nies li jinkoraġġewh. L-aktar li jinkoraġġawni biex inkompli fit-triq tal-pittura, apparti il-ġenituri u il-familja tiegħi li tawni kull support. Kontu mur anke ċentru ta' persuni b'diżabilità, Adult Training Center fejn tawni ħafna appoġġ u għajnuna biex inkompli f'tin-triq. Pittura l-aktar għal-qalbi hija pittura tal-Nunzjata fejn jidher il-kappella u il-pajjesaġġ li huwa tranquillu ta' paċi. Francis Camilleri jgħid li waħda mill-iktar pitturi li tagħtu battikata hija pittura biż-żejt li jagħmel ta' veduta ġewwa l-imġar. Pittura kbira u biż-żejt u peress minħabba d-disabilità tiegħi kienet ta' challenge kbira għaliex hija kbira u għalija hija diffiċli biex tagħmilha u imma issa li saret hija ta' sodisfazzjon għalija. L-arti għalija fetħit li biben ġodda għaliex permezz tal-arti sirt naf aktar personalitajiet u ħbieb ġodda. L-arti għalija permezz tagħha nista' nesprimi l-opinjonijiet tiegħi u l-emozzjonijiet permezz ta' fuq tila jew karta. Għalija l-arti fetħit li biben ġodda u għamlet li ħajti għall-aħjar. Wasanna issa fil-parti mużikali tal-programm tagħna fejn se niltaqgħu ma' band illi hija mdaħla sew fix-xena mużikali Maltija. Ħammorru niltaqgħu ma' Red Electric ħa nisimgħu silta min-naħa tagħhom. He was always there to save the world, sad man with broken promises. He would never dare to say the truth, sad man. Why did you do this to yourself after all you said and done? Take away the bloody gun.
What lies between a madman and a guy living next door? You found the broken pieces of a land you never known. 'Cause far away in emptiness the girl she said hello. She ran away, she was under attack. She ran away, and she's never coming back. Ran away, she was under attack. She ran away, and she's never coming back. She ran away. He was always there to say hello. Sad girl with broken memories. She would never dare to lose control. Sad girl, why did she do this to her friends? After all you said and done, take away the bloody gun. What lies between a madman and a guy living next door? You found the broken pieces of a land you never known. 'Cause far away in emptiness the girl she said hello. She ran away, she was under attack. She ran away, and she's never coming back. Ran away, she was under attack. She ran away, and she's never coming back. She ran away. She ran away. Non-believers, we gathered here today, and I don't really care about the things you gonna say. It's a shame. What a game. Deadly accusations turn to walk the other way, while men with funny clothing play with money day by day. What a world. What a sad, sad world. And it's a shame, hammers falling down. It's a shame, am I guilty now? It's a shame, people laughing, they won't cry. Don't you realize you were driving me mad? Don't go hypnotizing my dear sanity. Manipulation's your recreation. What am I to do to convince the whole nation that you're the criminal? Why so cynical? And it's a shame, hammers falling down. It's
it's a shame. Hammers falling down, it's a shame. Am I guilty now? It's a shame. People laughing, they won't cry. Oh, it's a shame. Hammers falling down, it's a shame. Am I guilty now? It's a shame. People laughing, they won't cry. Nirringrazzja ħafna lil band li oġobat il-istedina tagħna u tiġi magħna għal dan il-programm tal-lum. Nixtieq nfakkarkom qabel ma nagħlaq sabiex titlu fil-page tagħna li qegħdin tarawha taħt fl-iskrin sabiex intom ukoll tisiru tafu daqsxejn dwar l-xogħlijiet li nagħmlu aħna l-istudenti ġewwa l-Mcast. Jiena minn hawnhekk ma tfadalli xejn li flinsellmilkom li niltaqa' magħkom il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin. Ċaw ċaw.